Anzjani ta' 80 sena jew aktar għandhom jgawdu mill-benefiċċju tal-enerġija b'mod awtomatiku. Miżura li se tkun tfisser investiment ta' aktar minn 3 miljun euro li minna se jibbenefikaw mal-14,000 anzjan u anzjana. Hekk ippropona d-Deputat Prim Ministru Chris Fearne li qal li jekk jingħata l-fiduċja biex ikun fit-tmun tal-Partit Laburista u eventwalment tal-pajjiż se jara li jħaddem din il-proposta biex tħalli aktar flus fil-but u l-anzjani jkomplu jgħixu ħajja aħjar. Din il-proposta se tara li persuni miż-żewġa jew weħedhom li għandhom 80 sena jew aktar ma jibqax ikollhom bżonn joqogħdu għat-test tal-mezzi biex jikkwalifikaw minn aktar roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma permezz tal-benefiċċju tal-enerġija. Parti mill-viżjoni tagħna bħala Partit Laburista, Partit Laburista fil-Gvern hi li naraw li f'pajjiżna kulħadd jgħix ħajja tajba. Il-bieraħ ħabbart kif jekk inkun Prim Ministru jien naraw li nżidu ċ-children's allowance biex nħorġu kemm jista' jkun tfal minn sitwazzjonijiet diffiċli finanzjarjament. Illum ħabbarna wkoll li dawk il-persuni fuq minn 80 sena ħajkun jistgħu japplikaw b'mod awtomatiku biex jannataw il-benefiċċju tal-enerġija. Chris Fearne temm jgħid li l-anzjani huma għal qalbu daqs it-tfal għaliex trawwem f'partit li dejjem jaħseb f'dawk l-aktar vulnerabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.